U tadija l-oppożizzjoni wkoll ir-Renju Unit se jitlaq minn membru tal-Unjoni Ewropea. Il-Britanniċi kellhom kull dritt jażlu dan, iżda xorta tibqa' dieqa fost il-Maltin daqskemm fost l-Ewropej. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-ħin ta' stqarrija ministerjali wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat ta' informazzjoni dwar x'ħareġ mis-summit speċjali li nżamm il-ħadd dwar Brexit. Adrian Delija qal li għalkemm u l-obbligu tal-Parlament Malti li nħarsu dritt taċ-ċittadini tagħna u importanti naraw ukoll li r-Renju Unit ikompli jistana. Bekk ikunu salvagwardjati wkoll il-Maltin li jgħixu u jaħdmu fir-Renju Unit kif ukoll il-Britanniċi li jaħdmu u jgħixu f'pajjiżna. L-Oppożizzjoni taqbel mal-ftehim bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit tenna Adrian Delija fil-waqt li appella lill-Parlament Ingliż, il-House of Commons, biex jaqbel ma' dan il-ftehim. Qal li jekk ma jkunx hemm qbil, is-sitwazzjoni żgur li tikkomplika ruħha. Il-kap tal-Oppożizzjoni kompla li għalkemm pajjiżna mhux se jkun l-aktar li ntlaqat ħażin mill-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, jibqa' dmir tagħna li nimmonitorjaw dak li jkun għaddej dan għaliex l-inċertezza tibqa' l-għadu tan-negozju. Fil-waqt li wissa li bdil fil-Gvern Ingliż f'dan l-istadju inaqqas mill-garanzija li drittijiet tal-Maltin jibqgħu mħarsa, Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni se terġa' tkun mal-Gvern Malti biex ir-reputazzjoni tas-settur finanzjarju f'pajjiżna ikun salvagwardjat.